Ma setax jonqos li s-settur tal-enerġija wkoll ikun fuq l-aġenda tal-Prim Ministru. Qal li l-kredibilità dwar is-settur tal-enerġija tinsab fuq in-naħa tal-Gvern Laburista li qed iġib bidliet li huma saħansitra rikonoxxuti u mħeġġa mill-Parlament Ewropew. Hemm id-direttiva tal-Unjoni Ewropea illi tgħidlek li sa 9 snin oħra kull port ewlieni fl-Ewropa irid bil-forsi jkollu infrastruttura tal-gass. U llum il-Parlament Ewropew stess approva l-istrateġija Ewropea dwar il-gass illi fil-waqt li il-kap tal-Oppożizzjoni ibbeżża in-nies jew fil-Parlament Ewropew ivvutaw favur l-istrateġija Ewropea. Miż-żmien li Busuttil preżenta l-argument li ż-żejt raħas dan reġa' ola u bl-argument tal-kap tal-Oppożizzjoni il-prezz joqgħod tiela u nieżel. Fl-istess waqt id-dokument ta' qabel il-budget tal-Partit Nazzjonalista jara l-vantaġġi tal-gass u minkejja kollox jibqa' kontra l-qalba li issa qed iħeġġeġ il-Parlament Ewropew. Partit Nazzjonalista li l-proposta tiegħu kienet li permezz tal-interconnector li lanqas kien hemm il-permessi għalih konna se naħslu l-ħwejjeġ bil-lejl. Ġifieri meta kellu l-interconnector fidu, il-BWS fidu, għalilna jiex kapaċi nagħmel inraħħas biex txelu l-washing machine bil-lejl. Dak li kien qalilna. Issa dan il-gvern qed imexxi l quddiem il-qalba għall-gass biex saħansitra isir pipeline. Pjan li l-gvern preċedenti lanqas kien għamel studju dwaru. Però l-Oppożizzjoni tbeżża dwar il-gass. Is-sajf li ġej, is-sajf li ġej ara tmorru cruise. Għax is-sajf li ġej dieħel Malta, l-ewwel cruise liner li jopera totalment bil-gass ħajġib it-turisti lejn Malta. Il-bidliet li ġab dan il-gvern fis-settur tal-enerġija fissru arja aktar nadifa u kontijiet stabbli, orħos u li se jibqgħu irħas. Il-kritika tal-bira tal-kap tal-Oppożizzjoni tfakkarni ħafna fi storja oħra l-ħerejjeb ġiet illum mara minn dak li għalilna l-bira il-kap tal-Oppożizzjoni. Fakkritni fl-ħrafa ta' żopu ta' dak li qal li Enep Qares. Li għax ħadd ieħor jirnexxielu jilħaq fejn hu ma rnexxilux, jibda jirreaġixxi bejra u supervja. U jgħid li Enep Qares. Il-pjan tal-gvern fil-fatt wassal biex il-kontijiet f'pajjiżna jorħsu fil-waqt li fl-Ewropa għolew. Fl-istess waqt il-Prim Ministru nnota li għalkemm l-industrija tħeġġeġ għal kontijiet orħos għalija, dan il-gvern diġà ħadem biex waslilhom traħħis li ġabhom mal-medja Ewropea jew f'xi każi saħansitra inqas.